Meta kien ċkejken kien jitwi l-karti biex joħloq tajra, iżda ta' 19-il sena sa fl-aħħar qed jistudja u jħejji ruħu biex jibda jtajjar ajruplani reali, kif dejjem kienet il-ħolma tiegħu. Ma' One News, Justin Camilleri spjega li kien hemm żmien fejn kien jemmen li din se tiqpa biss ħolma għaliex it-taħriġ u l-istudju f'dan il-qasam jirrikjedu flejjeż kbar. Kelli problema ovvjament minħabba finanzjarjament niġi minn middle class family u ma stajċ. Grazzi għal BOV Studies Plus Loan ġifieri stajt nieħu dan il-loan ta' bejn 60 u 80 elf fil-każ tiegħi ta' kors ta' pilota li innexxieli nibda il-kors biex inkun nista' nsir pilota. Justin fisser kemm hija importanti għalih din il-karriera, tant li meta kien ippreżentat bl-opportunità ħatafa u saħansitra telaq mill-kors tal-infermiera fl-università. Għalija tfisser ħafna għax ovvjament aħna ngħiduha pilot's blood. Minn tkun żgħar tħoss li hemm atteġġjament għal xi karriera f'ħajtek u jiena fil-każ tiegħi kienet ta' pilota minn dejjem xtaqt insir pilota qabel kont qiegħed fil-kors ta' nursing ukoll u ovvjament jiena kif indunajt li ħajjoħroġ il-grant il-gvern jiena tlaqt u mort għal kors ta' pilota dak li dejjem xtaqt nagħmel f'ħajti. Sostna wkoll li dan il-kors huwa wieħed intensiv imma ta' sodisfazzjon kbir. Meta inti qed tmur fi skola ta' piloti għandek kors li huwa intensiv imma fl-aħħar mill-aħħar itik sodisfazzjon fenomenali. Iva ħajkollok diffikultajiet, speċjalment meta tkun qed ittir ikollok it-temp li huwa biċċa kbira mill-kors tal-pilota għaliex inti tittamel il-flights u kollox u t-temp jaffettwa ħafna. Minkejja dan kollu, Justin temmi jgħidilna li ftit li xejn taħkmu l-biża' u jirranka biex itir għaliex il-ġibda tal-ajruplan ittellaw fis-seba' sema'.